Il-pjan tar-rejd fuq il-persuni suspettati bil-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia kien illikjat u din il-konferma tasal mill-eks avukat tal-Koħħu. L-avukat Artur Azzopardi li kien jirrappreżenta lil Vince Muscat żvela dan waqt podcast ġdid bl-isem ta' Who Killed Daphne. Meta kien intervistat minn Stephen Gray, Azzopardi qal li kien hemm middleman li kien avviċinaw taħ id-dettalji tar-rejd li kienu qed jippjanaw il-pulizija fil-Marsa f'Diċembru tal-2017. Il-famuż rejd fit-tinta tal-patata li fih kienu ġew arrestati numru ta' persuni brabta mal-assassinju ta' Caruana Galizia u li fih ħadu sem numru kbir ta' pulizija armati, skwadri speċjali kif ukoll l-armata. Il-persuna li ta' din l-informazzjoni lil Artur Azzopardi li ismu mhux magħruf kien qal lill-avukat tal-Koħħu biex jipprepara għall-arresti eventwali sabiex ikun jista' jirrappreżenta lil wieħed mill-persuni suspettati li splodew il-bomba fil-bidnija. Dan il-middleman skont Azzopardi kien jafu kol dettalji dwar l-evidenza l-pulizija kella fuq is-suspettati. L-eks avukat tal-Koħħu fil-podcast jgħid ukoll li beża jinforma l-pulizija bil-lik għaliex ma rridx li l-aġir tiegħu jinkixef mal-kriminali u spjega li wara li waslitlu din l-informazzjoni rigward ir-raids ma setax jiekol u lanqas jorqod kienet ipejjeb ħafna, ma setax jimxi sew u kien inkwetat b'dan kollu li sema'. L-avukat Artur Azzopardi f'dan l-istess podcast jistqar kif u kien ixxukjat għal fatt li l-informazzjoni mill-investigazzjonijiet kienet ħirġa qisha ilma għaddej minn passatore tillikja minn kull imkien. Din mhux l-ewwel darba li ħarġu dettalji dwar leaks mill-ogħla awtoritajiet u l-pulizija brabta ma' dan l-assassinju, tant li Melvin Thelma u Jorgen Fenech kienu ppuntaw subajhom lejn diversi uffiċjali għolja fosthom l-ex Chief of Staff Keith Schembri li allegatament kienu wkoll jaf b'tali informazzjoni sensittiva.